Mis-sena d-dieħla l-allowance ta' tfal se tiżdied €250 għal kull wilt. Din hija l-akbar żieda li qatt tingħatat fil-50 sena li ilu jeżisti dan il-benefiċċju u se tolqot aktar minn 41,000 familja bi 62,000 tifel u tifla. Dawn se jgawdu minn sosten ta' €15,500,000. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta Ġusta, il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon tkellem dwar miżuri pa' Children's Allowance u l-bonus ta' twelid u l-adozzjoni li se jkomplu jissaħħu mis-sena d-dieħla. Spjega kif apparti Children's Allowance il-Gvern se jagħti żieda oħra fil-bonus għat-twelid u l-adozzjoni li ġie introdott fl-2020 biex jgħin familji b'wild ġdid jew li adottaw. Għat-tieni darba dan il-bonus se jiżdied minn €400 għal kull wilt għal €500 għall-ewwel wilt u għal €1,000 għat-tieni wilt u għastmat li madwar 3,200 familja se jgawdu minn dan it-titjib. Il-Ministru qal kif il-familji huma fost l-aktar li gawdew u se jkomplu jgawdu minn diversi miżuri li huma mirati biex isaħħu l-livell ta' għajxin tal-familji. Nasib waħda mill-iktar miżuri importanti għas-sena d-dieħla bla dubju hija żieda fiċ-Children's Allowance hija l-ikbar żieda li qatt kien hemm fiċ-Children's Allowance f'daqqa €250 għal kull wilt. Hija żieda li żgur ħatgħin biex it-tfal tagħna jkollhom iktar opportunitajiet, hija xi ħaġa li dejjem minna fiha. Konna aħna li introduċejnieh 50 sen ilu, konna aħna li żidnieh għal darba tnejn tlieta u dan il-budget tajni l-ikbar żieda li qatt kien hemm. Il-Ministru tkellem dwar il-viżjoni tal-Gvern biex ikompli jagħmel id-differenza fil-ħajja ta' kulħadd, speċjalment f'ta' dawk li jifilħu l-inqas. Tembilli qal li għalhekk Malta ġusta, Malta soċjali u Malta li se tkompli tippremja l-biżel u taħseb f'oħrajn li jeħtieġu mbuttatura il qudiem.